Issa, għax hemm il-konversazzjoni għaddejja mill-ġdid qed nitkellmu aħna fuq l-AI. Din hija Magisterium.ai, immexxija minn kumpanija Kanadiża li issa tinsab bil-Malti. Minn mistoqsijiet dwar iqrar, il-qari tal-Qudies, aħbarijiet tal-Knisja għal dawk teoloġiċi. L-app hija monija minn eluf ta' dokumenti kattoliċi biex twieġeb id-domandi. Għal kull tiftixa ta' dik is-sors u għalhekk għandek l-opportunità li tapprofondixxi aktar. Il-Koordinatur Djoċesana l-affarijiet marbutin mal-AI, Dunjan Gove, jispjega li Magisterium.ai taħdem bħal leb soħra tal-AI iżda hija mlibsa b'informazzjoni u taħriġ dwar il-fidi kattolika u dwar il-Magisteru tal-Knisja. U qed jisallura jista' jsarra rasu li qed jitgħallem jew ifittex qed isir jaf anke minn dawk is-sorsi li huma aktar biex ngħidu hekk kattoliċi. L-app mhix intenzjonata tagħmel kollox, iżda tista' tgħin qassisin, operaturi pastorali, studenti u professuri tat-teoloġija. Dunjan jispjega li minkejja fost l-oħrajn tista' tgħin fi preparazzjoni tal-omelija, l-AI qatt ma tista' tieħu post il-qassis. Naħseb hemm diversi aspetti fil-ħajja tal-qassis fix-xogħol, jekk insejħulu hekk għax mhux xogħol eżattament mhux hekk vokazzjoni, ma fix-xogħol tal-qassis li jirrikjedi dak il-kuntatt uman. Jgħid li l-AI mhux qiegħda hemm biex tgħinek fil-kriżi personali għax taf tagħmel aktar ħsara milli ġid. Hemmhekk huwa importanti li l-użu tal-app anke twasslek biex wieħed ikollu diskursata mhux hekk inkontru ma' persuna ta' vera u ma' qassis ma' direttur spiritwal ma' persuni li anke jista' jgħinek ikkumpanjak f'dik il-mixja partikolari jew ta' fidi jew morali. Dunjan spjega li l-Knisja qed tippreżenta l-app bħala għodda li tista' tgħinek. L-allim ta' reliġjon Claudio Lafella juża l-app mal-istudenti. Illum għandna l-vantaġġ permezz tal-Magisterium AI illi jien ma niddieqx ngħidilhom kliem teoloġiku li daw qatt ma jkunu semgħu. Għalfejn għax l-AI, il-Magisterium AI, diġà tispjega ħielek. Jgħid li huwa jwaħħad l-użu tal-AI mal-kuntatt uman bejn l-istudent u l-allim. L-aspett uman fejn tidħol il-Magisterium jew kull AI tool oħra ma jistax jiġi eliminat għax inti xorta tifhem dik l-informazzjoni li tkun irċevejt mingħand l-AI tool. Wieħed jista' jniżżel din l-app xejn fuq il-mobile.